استنوا راديو مالتا 2 الحين الستة. Fl-era li qed ngħixu fiha t-teknoloġija saret għodda f'idejn kulħadd, batta opportunitajiet għax-xandara kemm hekk professjonali u mhumiex biex iwasslu l-produzzjonijiet tagħhom lill-udjenzi. Iżda dan ma kienx dejjem il-każ. Fis-sittinijiet ix-xandir pubbliku li dak iż-żmien kien ir-rediffusion u li ma' żmien evolva fil-Public Broadcasting Services kien juża magni li jaħdmu bir-rukkelli biex jitwasslu programmi radiofoniċi bil-muntaġġ f'dak il-perjodu issir manwalment bl-użu tat-tape. Magnetic tape, ġifiri dak għandek mikrofon ġifiri pal mandek fidek, u il-signal mill-mikrofon imur fuq il-tape, dak ma kannix computers dak iż-żmien, ġifiri kollox kien jiġi rekordjat fuq il-reels. U dawn baqgħu ċentrali għall-istazzjon sakemm waslet il-qalba diġitali fl-2004. Ħafna minn dawn il-magni spiċċaw mingħajr użu. Il-violinista Carmina Lauri inserta kien il-PBS meta nnamra tape recorders u tamir radiofoniku li bdiet minn ġkunitu ispiratu biex imitti idejh. Mod volontarju b'ħafna passjoni xammar il-kmiem u beda jirrestawra dawn il-magni li kienu waffqu jaħdmu biex jerġgħu jibdew jiffunzjonaw. Minn 14 il-magna sa issa irnexxielu jirrestawra 7 magni. X'ħabtu li żjed. Biex innaddafu mhux il-magni kienu maħmuġin. Però ftit minnhom kienu iktar faċli minn oħrajn, kien hemm waħda li ġennitni ġifieri meta xelta xejn la display ma jaħdem xejn kompletament mejta l-magna ġifieri. Ħanejlek, ħadet li jumej. Tant huwa dedikat li għandu kol tamir u biftit għajnuna ta' ħbib tiegħu l-inġinier Charles Bonici stinka biex jikkrea l-parts mill-ġdid jekk ikun meħtieġ. Ir-riċerkatur dwar l-istorja ta' xandir Tony McAuliffe li jipproduċi l-programm il-ħoss ta' Zigarella fuq Radio Malta u li minnu nibtet l-idea ta' restaw tal-magni jispjega kif xandiriet imprezzabbli li kienu mrekna fl-arkivi tal-PBS ser jerġgħu jingħataw il-ħajja. Tekniċi tar-radju kienu verament dedikati anka tar-rediffusion u kienu jirrekordjaw meta beda jintuża tapes mill-1954 anka xandiriet ta' televiżjoni, pereżempju il-ftuħ ta' Television Malta fl-1962 sibniħ kollu irrekordjat mhux fuq materjal viżiv biss li kienu kun restritt imma sibna l-odju tiegħu kollu anke xandiriet importanti, politiċi, soċjali. Huma raddew ħajl il-kap eżekuttiv tal-PBS Keith Ketkuti, lill-manager tal-arkivi Antoine Faure u lill-Ministeri responsabbli għal-mod kif qed jagħtu l-appoġġ tagħhom għal dan il-proġett. Qalu li bis-saħħa ta' dan l-eżerċizzju, il-PBS se ikun qed jerġa' jirkupra minjiera ta' xandiriet li jistgħu jitwasslu lill-udjenzi u jkunu preservati għal ġenerazzjonijiet futuri. Programm mużikali ta' Radio Malta li qed jixxandar fuq frekwenza ta' 89.7 MHz fil-VHF band.